Bid-donazzjoni tijak is-sena l-oħra, inti għejt lill-Omar, lill-Owen, il-Nil, il-Aiden, il-Jodi u lill-Ruslana. U bis-saħħa tal-kura u bis-saħħa tijak dawn it-tfal kollha fihu. Omar. Owen. Nil. Aiden. Jodi. U Ruslana. Din is-sena minn qalbna nistidnuk biex tgħin lil-Kert, lil-Michel, lil-Zejli, lil-Miguel, lil-Lenja u lil-tfal oħra bħalhom. Grazzi tal-li għattejnu li jorbottinu.